5 ijiem qabel il-bidu ta' sena ġdida l-mexxejja tal-pajjiż iltaqgħu biex jawguraw lil xulxin, iżda kif mistenni kellhom ukoll messaġġi waslu. Flaqa bejn il-President tar-Repubblika, il-Prim Ministru u l-Kabinett tal-Ministri reġgħet saret enfasi fuq is-suċċessi miksuba tul din is-sena u l-isfidi għas-sena li ġejja. Kien irrimarkat kif dik li qegħdin fiha reġgħet kienet sena fejn żdiedu l-opportunitajiet tax-xogħol, bil-President innotat ukoll kif it-tkabbir ekonomiku għandu jasal għand in-nies. Hawn esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għall inizjattivi li tħabbru għas-sena li ġejja biex iktar nies joħorġu mill-faqar. Il-Prim Ministru faħħar l-impenn tal-President tar-Repubblika li wassal biex inġabret somma rekord tal-istrina. Dwar 12 xahar li ġejjin il-Prim Ministru qal li dawk se jkunu impenjattivi anke minħabba l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Iżda wieħed li se tiżdied il-ħidma biex iċ-ċittadini ma jħossuhomx imwarba. Biex jinżamm il-momentum, il-ħidma se tkun irdoppjata. Iktar tard fil-Palazz tal-Isqof, il-Prim Ministru Joseph Muscat iltaqa' mal-Arċisqof Charles Scicluna fejn ukoll twasslu l-awguri taż-żewġ naħat. F'Kastilja mbagħad il-Prim Ministru iltaqa' mal-korpi kostitwiti u l-pubbliku. Spikkat il-preżenza tal-forzi tal-ordni li kienu involuti fl-operazzjoni delikata tal-hijack. Faħħar il-ħidma kollettiva biex tkun salvagwardja tal-ħajja ta' kull persuna. Hawn il-Prim Ministru kellu kliem ta' tifħira l-Brigadier, in-nies tal-Armata kif ukoll il-Pulizija. Għamiltuna kburin, qal il-Prim Ministru. Lura fil-Palazz tal-President mad-deputati parlamentari spikka l-appell imqanqal mill-President biex tirrenja l-għaqda fost il-partiti politiċi u spjegat il-politika ta' firda twarrab il-bogħod lil żgħażagħ milli jidħlu fil-politika. Kien f'dan il-punt il-President preżentat ittra mit-tfal tal-Iskola ta' Ħal-Qormi li fiha tfal kitbu biex il-membri parlamentari juru rispett lejn xulxin u jaħdmu għal soċjetà inklusiva. Flaqat separati, l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista wkoll tat l-awgurju lill-President tar-Repubblika, lill-Arċisqof u lill-Speaker tal-Parlament.